our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Lodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Ħuti ew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixra il-misteri qaddisa. Inti triq li twassalna ant il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bja ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna tina li nqimu lilek bruħna kollha u ninħobbu l-kulħadd b'imħabba spiritwali. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra lil-Lud. Ħuti, ħatibqa' magħkom l-imħabba tal-aħwa. Tinsawx tilqgħu lill-barranin. Minħabba fekk xi wħud laqgħu l-anġli bla ma kienu jafu. Ftakru f'dawk li huma fil-ħabs, daqs li kieku kontu fil-ħabs magħhom. Ftakru wkoll f'dawk li qegħdin ikasbruhom, daqs li kieku qegħdin ikasbru lilkom f'ġisimkom. Ħalli jkun iż-żwieġ tagħkom miżmum fil-ġieħ minn kulħadd u s-sodda taż-żwieġ bla tinġis, għax Alla qatt jagħmel ħaq miż-żinja u mill-adulteri. Tkunux mogħtija għar-reba tal-flus, kunu kuntenti b'dak li għandkom, għax Alla stess qal, jien minix se nħallik, anqas nitilqek. Għalhekk nistgħu ngħidu b'qalbna qawwija, il-mulej l-għajnuna tiegħi, jien ma nibżax. X'jista' jagħmilli l-bniedem? Ftakru f'dawk li mexxukom, dawk li waslulkom il-kelma ta' Alla. Aħsbu fuq it-tmiem ta' ħajjithom, imxu fuq l-eżempju tal-fidi tagħhom. Ġesu Kristu hu dak li kien fl-imoddi, issa u għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħaj lill-Alla. Salm responsorjali. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Flimkien. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Minn min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi. Qudiem min għandi nitwerwer. Flimkien. Il-mulej u d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Imqarjek eżerċtu jqum għalija, xejn ma tibża qalbi. Imqarjek gwerrat kontrija, jiena nibqa' qalbi qawwija. Flimkien. Il-mulej u d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Għax hu jaħbini fl-għarix tiegħu, meta nsib ruħi fil-għawġ. Jistorni fis-satra ta' daru, fuq blata fl-għoli edni. Flimkien. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi.
Jien wiċċek infittex mulej, la taħbix wiċċek minni, la twarrabx bil-erra l-qaddej tiegħek, int l-għajnuna tiegħi tħallinix u titlaqnix. Flimkien, il-mulej u d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Ħinja dawk li jisimgħu l-kelma b'qalb tajba u sinċiera u jagħmlu l-frott billi jżommuh sħiħ. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mark. Gloria lilek mulej. Dak iż-żmien is-Sultan Erodi sema b'Ġesu għax ismu kien sar magħruf u xi wħud bdew jgħidu Ġwanni l-Battista qam mill-imwiet minħabba fekk li s-setat tal-mirakli qegħdin jaħdmu fih. Imma oħrajn bdew jgħidu dan Elija u oħrajn profeta bħal wieħed mill-profeti l-oħra. Iżda Erodi meta sema bih qal Ġwanni l-Battista li jien qtajtlu rasu u qam mill-mewt. Għax kien Erodi stess li bat jarresta lil Ġwanni u qaflu fil-ħabs minħabba Erodja mart ħuħ Filippu billi kien iżewwiġahu. Għax Ġwanni li l-Erodi kien jgħidlu ma tistax iżomma inti l-mara taħuk. Għalhekk Erodja saret tobodu u kienet trid toqtlu, imma ma kienx tistax Erodi li kien jaf x'raġel tajjeb u qaddis kien Ġwanni kien jibża minnu u kien iħarsu mill-lawġ u kien iħobb joqgħod jisimgħu qatt li kien jibqa' mħasseb ħafna wara li jisimgħu. Mela wasal jum tajjeb meta Erodi għalaq snin u għamel ikra lill-kbarat tiegħu il-fizzjali l-għolja u lill-aqwa nies tal-Galilija. Bint Erodja daħlet tisfen u oġbot il-Erodi u lill-mistednin tiegħu. Is-Sultan qal lit-tfajla itlobni kull ma trid u jien nagħtik kull ma titlobni. U għalilha u ħalfilha titlobni x'titlobni kollox nagħtik kemm qal nofs is-saldna tiegħi. Dik ħarġet u marret tistaqsi lill-omma tgħid x'nitolbu. Ras Ġwanni l-Battista weġbitha dik. Malajr reġgħet daħlet taġġel quddiem is-Sultan talbitu qatlu irridek issa stess tagħtini ras Ġwanni l-Battista fuq platt. Tnikket għall-aħħar is-Sultan iżda minħabba l-ġurament u l-mistednin ma rridx jerġa' lura mill-kelma li ta'. Malajr is-Sultan bagħat soldat minn ta' madwaru u ordnalu li jġiblu rasu. Dak mar u qatalu rasu fil-ħabs. Imbagħad ġibha fuq platt u talet tfajla u tfajla marret tagħta lill-omma. Meta d-disċipli tiegħu semgħu b'dan, ħadu l-ġisem tiegħu u difnuh ġo qabar. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ridek issa stess tagħtini ras Ġwanni l-Battista fuq platt. Dinja kienet it-talba li għamlet din it-tfajla lil Erodi kif smajna hawnhekk dan ir-rakkont tal-martirju ta' Ġwanni l-Battista. Wa rakkont traġiku ta' ġrajja makabra li għandha fiha il-forza, il-qawwa tal-ħażen u fl-istess waqt ukoll hemm dan id-dawl fid-dlam li hu Ġwanni l-Battista. Ħanħarsu ftit lejn dak li turina din l-istorja. Turina l-ewwel nett il-qawwa tal-mibeda fiex twassal il-mibeda. Hawnhekk Erodja kienet tobot lil Ġwanni l-Battista. Kienet
irrabjata minħabba dak li kien jgħid Ġwan il-Battista l-Erodi, kien minħabba fiha li Ġwan il-Battista spiċċa l-ħabs, imma ma kienx kuntenta li kien il-ħabs, ridet toqtlu u stenniet ġurnata tajba liha biex toqtlu. Ma mhux biss araw il-qawwa tal-mibeda fiex twaslek. Li din mhux biss qaltlu irrid li toqtol Ġwan il-Battista, le. Taqtalu rasu. Għaliex? Għax minn hawn minn fommu kien ħireġ dak li kien jgħidilha int qed tagħmel l-Erodi kien jgħidlu int qed tagħmel ħażin li għandek il-din li hija martħuk Filippu. Allura taqtalu rasu. Dan huwa fiex iwassal il-ħażen, speċjalment il-mibeda, tista' twassal għal affarijiet. X'naraw iżjed f'din il-ġrajja? Naraw fejn iwassal il-kompromess morali. Ħarsu lejn Erodi. L-Evanġelju jgħidlek li Erodi il-Ġwan il-Battista kellu ċertu rispett lejh illa li kien jieħu pjaċir jisimgħu. Mhux b'kollox li kien jgħidlu, u tefgħu il-ħabs ħabba Erodja. Imma ma kienx kapaċi dan Erodi, kellu dik il-qawwa kollha bħala sultan. Imma mbagħad ċeda taħt il-pressjoni u ma kienx kapaċi jażel dak li hu sewwa. Propju għaliex ma kellux din il-qawwa morali, kellu l-poter, ma mhux din il-qawwa morali li jażel dak li hu sewwa. U spiċċa biex ċeda għal din it-talba li għamlet bint Erodja imma mowija minn omma biex jaqta ras Ġwan il-Battista. Jifieri ma kienx kapaċi jimxi ma' sewwa illa li ċeda għal pressjoni ħabba il-kelma li ta' minħabba n-nies li kien hemm, minħabba l-oħrajn. X'naraw aktar f'din il-ġrajja? Naraw fiex twassal il-kultura tal-mewt. Illa li hawnhekk ħaġa li toqtok hija din. Kif il-ħajja ta' bniedem kienet daqshekk għalihom ma tiswa xejn. Inti biex ma tmurx kontra l-kelma li tajt, toqtol xi ħadd. Hekk għamel. Mela il-ħajja tal-bniedem hekk ma tiswa xejn. Jew inki tagħżel ta' min tiswa ta' min ma tiswix. Dik hija l-kultura tal-mewt li kienet hemmhekk. Kultura mhux biss għal min imexxi ma' diversi nies u fuq hekk irridu noqogħdu ħafna attenti aħna x'il-kultura tal-mewt tfisser li l-ħajja umana mhijiex għażiża jew tagħżel ta' min u ta' min le. Għantri aħna nemmnu li kull ħajja umana hija għażiża mill-ewwel mument tagħha meta għadha ma twilditx imma tnislet sa tmiem naturali tagħha. U għandna nozzu l-ħajja ta' kull bniedem. Xturik aktar din il-ġrajja. Qalbna l-ħażen kollu li smajna, li rajna, għandna din ix-xhieda kuraġġuża ta' Ġwan il-Battista. Li ma beżax jgħid il-verità anke meta dan swielu qares, anke meta dan swielu l-ħajja tiegħu. Imma ma qalx ara Erodi qed jieħu pjaċir jismani. Mela ħalli ma ngħidlux kollox ħanibqgħu ta' finti ħbieb. Imma kien jgħidlu l-verità ċara. Ma kienx jibża jgħid il-verità.
Kien kuraġġuż. Illa li x'qeda b'fedeltà l-missjoni li Alla taħ. U dan hu daw li jiddi f'dat l-għam. Ġwanni l-Battista baqa' magħruf għal din il-fedeltà tiegħu, għal dan il-kuraġġ tiegħu, għal dan il-bniedem li ma beżax jgħid il-verità. Anki meta dan kien ifisser li jispiċċa maqtul. Il-messaġġ lilna huwa importanti li aħna narfu nażlu bħala disċipli ta' Ġesu dak li hu sewwa, dak li hu veru, dak li hu xieraq. U ma nibżawx nażlu dan b'kuraġġ. Anki meta dan ifisser sagrifiċċju. Forsi mhux bħal Ġwanni l-Battista nispiċċaw, ma kultant ifisser sagrifiċċju li aħna rridu nagħtu xhieda ta' dan anke qalb f'ambjenti ġifieri differenti. Tolbu l-mulej dan illum biex jagħtina din il-grazzja li aħna nkunu nies li nagħtu xhieda ta' dak li nagħmlu dan bla biża', bil-kuraġġ biex inkunu tassew qegħdin nwasslu id-dawl tiegħu anki f'kuntest ta' dlam. Resqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek, ejna biex tkompli xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna mulej biex aħna nieħdu l-eżempju ta' Ġwanni l-Battista li ma nibżawx nagħtu xhieda tal-fidi tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta dak li jagħtuhom ukoll is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-paċi fid-dinja, għal-paċi f'tant pajjiżi fejn mi konflitti u l-ġlied għal dawk kollha li huma vittmi tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li jgħalqu l-waqsninhom illum jew f'dawn il-ġranet mulej berikom ħarisom għinhom biex jgħixu dejjem fl-imħabba tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li għaddew għall-ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar jiem biex int mulej tilqaħħom fih danek u tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal qed nagħmlek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex il-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fuq l-antal tiegħek mulej aħna l-qaddejja tiegħek qedna l-offerti tagħna fi ħnina tiegħek il-qaħħom
u għamilhom is-sakrament tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien iroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam. Tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' drubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Charles, mal-isqof Anton miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għattilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giusepp, mal-Apostol Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun it-tridint kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobża ta' kuljum matina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru minn ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlissna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja
tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija statna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrit fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej inti qawwejtna bid-don tal-fidwa tagħna. Amen nitolbuk li bdil lajnuna s-salvazzjoni tagħna nissaħħu dejjem fil-fidi vera bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Nixtiequ nistidnukom għal ġublew tal-morda u l-persuni li jkurawhom u li jieħdu ħsiebhom li se jsir b'qudiesa fil-Bażilika Minuri ta' Kristu Re f'Raħal Ġdid nhar it-tlieta 11 ta' Frar fl-10 ta' filgħodu. Aktar tarif dwar l-aċċess u parking minn ġublew.mt. Araw blima għoża ħabna il-Missier. Nistgħu nissejħu
u li talla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass pass daqqa notru u daqqa le resqin leh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Nitolbu f'dan ir-rożarju llum għal dawk li nsara li huma persegwitati minħabba il-fidi tagħhom. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna d-dubietna ħarisra min-nar tal-infern u l-ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina metimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina metimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina metimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina metimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna tubitna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sir Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrina tubietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk.
Missejna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrina dubitna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija. Meta sir Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missejna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijak imberkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijak imberkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrina dubietna ħarissa min-nar tal-infern u ġenerewih kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dubietna bħal ma naħfru lil minnu ħati għalina. U la daħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijak imberkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijak imberkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijak imberkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijak imberkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijak imberkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijak imberkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijak imberkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijak imberkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijak imberkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijak imberkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrina dubietna ħarissa min-nar tal-infern kull ġenerewih kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u ta' matana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina urina wara dan għat-turuf framment il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-ferma tal-Papa Missinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dubietna bħal ma naħfru lil minnu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijak imberkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej l-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddifuhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza 17 bejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Mill-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikien Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażinu għalna nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giusepp, snim għalik ħarries tal-feddej u arus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja, il-ħnien u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giusepp. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. Santo Rocco. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon.
Itlob għalina. Beata Adeoda ta' Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbierek l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakolata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tlog glorjus saħa fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giuseppe Ruskassismu tagħha, imbierek Alla fl-anċel qaddisin kollha tiegħu.